L-aħħar Eurobarometru juri li 75% tal-Maltin iqisu l-ekonomija Maltija bħala tajba waqt 23% jqisuha ħażina. Dan meta mqabbel mal-medja Ewropea fejn 38% biss qalu l-ekonomija ta' pajjiżhom hija tajba, filwaqt 60% qalu li hi ħażina. L-istħarriġ li sar bejn 12 ta' Marzu u l-ewwel ta' April fost kampjun ta' 502 persuni f'Malta juri wkoll li 89% tal-Maltin iqisu s-sitwazzjoni finanzjarja tal-familja tagħhom bħala tajba, rata ferm ogħla mill-medja Ewropea ta' 75%. Dwar 12 xahar li ġejjin 26% tal-Maltin jaħsbu li l-ekonomija se titjieb, 39% jaħsbu li se tibqa' l-istess, waqt li 29% qed jistennew li tmur għall-ar. Fl-Unjoni Ewropea b'mod ġenerali kważi nofs dawk l-intervistati qalu li jistennew l-ekonomija tagħhom sejra għall-ar. Mistoqsija dwar l-ikbar problemi li qed taffaċċja Malta bħalissa 41% semmew l-inflazzjoni, 29% semmew l-immigrazzjoni u 24% semmew il-qasam tal-akkomodazzjoni. 2% biss semmew il-qatt waqt li 5% semmew il-kriminalità. Fuq livell Ewropew il-konflitt fil-Lvant Nofsani u s-sitwazzjoni internazzjonali kienu fost l-ikbar tħassib ta' ċittadini Ewropej waqt li f'Malta l-logħli tal-ħajja baqa' l-aktar kwistjoni li tħasseb lin-nies. L-istħarriġ juri wkoll li 60% tal-Maltin għandhom fiduċja fl-Unjoni Ewropea, rata ogħla mill-medja Ewropea ta' 51%. Min-naħa l-oħra 52% tal-Maltin qalu li jafdaw lill-Gvern Malti waqt li 48% qalu li jafdaw lill-Parlament Malti. Nofs il-Maltin qalu wkoll li għandhom immaġni pożittiva tal-Unjoni Ewropea, fil-waqt li 68% qalu li huma ottimisti dwar il-ġejjieni tagħhom. Dwar il-prijoritajiet tal-Unjoni Ewropea l-aktar miżura li l-Maltin jixtiequ jaraw li tħalli impatt pożittiv fuq ħajjithom hija żamma tal-paċi u l-istabbiltà, segwita mis-sigurtà tal-ikel u s-saħħa. L-edukazzjoni u l-akkomodazzjoni kienu fost li l-prijoritajiet li semmew mill-Maltin. L-Eurobarometru juri wkoll appoġġ qawwi fost il-Maltin għal miżuri tal-Unjoni Ewropea b'reazzjoni għall gwerra fl-Ukrajna. Bi 78% jaqblu li l-Unjoni Ewropea tilqa' persuni li qed jaħarbu mill-gwerra u 69% jappoġġjaw is-sanzjonijiet ekonomiċi kontra Russja.